Hemm numru ta' esperti interni assistiti mill-Pulizija Lokali u esperti barranin li qegħdin viċin ħafna li jistabbilixxu l-fatti kif seħħew. Hekk sostna waqt il-programm Flusek fuq Net Television Ernest Aġus, il-Chief Operations Officer tal-Bank of Valletta, brabta mal-każ ta' hacking li twettaq l-erba' filgħodu. Aħna kif indunajna b'dan l-attakk huwa li s-sistema ta' rikonċiljazzjoni tagħna indunat li ħarġu 11 il-tranzazzjoni mill-bank fejn flus kontrihom ma kienx hemm. Aġus iddeskriva l-każ bħal meta wieħed imur jixtri xi ħaġa joħodha u flus lura biex irott ma jkollux. U ansista li kikun tebħu b'dak li kien qiegħed iseħħ ftit tal-minuti biss wara, l-emorraġija interna kienet tkun aktar gravi. Ernest Aġus kompla jgħid li mit-13 miljun euro li ġew trasferiti hemm ammont minnu li huma miżmumin diġà, fil-waqt li hemm oħrajn li potenzjalment jista' jkun l-intefqu. Madankollu huwa preċiż jgħid li 90% tas-servizzi tal-BOV qegħdin joperaw, dan għaliex l-unika servizz li ma jinsabx attiv huwa servizz ta' tranzazzjonijiet lil third parties internazzjonali. Dan ifisser li s-sistema li bija wieħed ikun kapaċi jikkonkludi kemm ittieħdu u kemm ġew ritornati lura flus bi preċiżjoni għada mhux operabbli. Fil-waqt li għal darb'oħra serraħ ras il-klijenti tal-bank li l-flus tad-depożitanti ma ġewx mittiefsa u spjega kif nofsija l-bank induna b'dak li kien qed jiġri. U appuntu nieħu din l-opportunità sabiex inserħu ras it-telespettaturi kollha illi l-flus tad-depożitanti kollha huma sikuri. Ernest Aġus irringrazzja lil banek lokali oħrajn li kienu hemm ta' spalla f'każ serju bħal dan.